Fl-aħħar lejl tax-xahar ta' Ottubru l-iskeletri, is-sħaħar u l-fatati jieħdu l-ħajja fil-Halloween. Dan il-jum għandu eruq pagani u beda aktar minn 2000 sena ilu minn komunità Celtika fir-Renju Unit u l-Irlanda. Dan il-jum jiġi lejlet l-1 ta' Novembru, il-jum meta l-Knisja Kattolika tfakkar il-festa tal-qaddisin kollha. Dawn kienu jemnu li fil-lejl tal-Halloween il-mejtin jitħaltu mal-ħajjin u biex jeħilsu mill-ispirti ħżiena kienu jorganizzaw festin kbir. L-Irlandiżi li emigraw lejn l-Istati Uniti ħadu magħhom din it-tradizzjoni u dan wassal biex dan il-lejl kiber u nxteret madwar id-dinja kollha. F'pajjiżna il-Halloween issa qabazzow hekk kif bosta tfal u żgħażagħ u anke adulti jilbsu xi kostum iżda ħafna għadhom xettiċi dwar il-Halloween. Madwar id-dinja fil-lejl tal-Halloween bosta huma dawk li joħorġu għalhekk imsejħa trick or treat fejn nies jilbsu kostum u jħabbtu bib għal xi ħaġa tal-ħelu.